Wieħed mill-elementi l-aktar importanti fil-Knisja Kattolika hija dik li nsejħula is-suċċessjoni apostolika. Meta niġu biex nitkellmu mill-figura tal-Isqof, anke llum ngħidu allura li huwa suċċessur tal-Apostli. Allura moħħna bil-forsi mur lura għal-Ġdid Testament. Kull Isqof illi jiġi ikkonsagrat huwa ħolqa f'katina twila li tmur lura għat-12 l-Apostlu illi jażel Sidna Ġesu Kristu. Huwa Ġesu li jażel 12 l-Apostlu u rridhom ikunu il-pedament tal-Knisja. Ovvjament fil-Ġdid Testament, almenu fi żmien Ġesu m'għandniex l-apostli li jiġu ikkonsagrati biex ngħidlek b'mod formali minn idejn Ġesu biex ikunu il-mexxejja tal-Knisja, xejn minn dan, ma għandna għażla li ssir minn Ġesu minn dawn it-12 raġel illi Ġesu sejħilhom biex jagħmlu esperjenza tiegħu, jibqgħu miegħu u biex anki diġà waqt li Ġesu qiegħed fl-eqbel tal-Ministeru Pubbliku tiegħu huma jissieħbu miegħu fix-xogħol tal-evanġelizzazzjoni. Jiġifieri fix-xogħol illi ixandru l-wasla tas-Salt Natalla, ixandru bil-kelma il-wasla tas-Salt Natalla u bl-azzjonijiet bis-sinjali. Fil-fatt Ġesu bagħthom tnejn biex mhux biss ixandru l-ċara tajba, imma biex ifejqu l-morda u biex f'ismu ikeċċu x-xjater. Fit-tluħ fis-seb tas-sema tiegħu Ġesu talab lill-Apostli tiegħu li jistennew id-don tal-Ispiritu Sant. Għandna t-twelid tal-Knisja. Fil-fatt huwa sanduqa illi fil-bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli jirrakkonta l-Pentekoste l-inżul tal-Ispiritu Santu illi fih l-Apostli jirċievu dan id-don tal-aġeb biex ikomplu il-missjoni ta' Ġesu. Mhux ta' bxejn allura l-ktieb tal-Atti tal-Apostli jgħidilna li l-Apostli komplew il-missjoni sabiħa ta' Ġesu bil-kelma u bil-mirakli. Huma xandru l-bxara tajba, dew iwaqfu il-knejjes, saru l-isfijiet tal-knejjes, il-kapijiet tal-knejjes, u ovvjament x'inwasslu it-tmiem tal-missjoni tagħhom huma ħattru mexxejja oħra biex ikomplu ix-xogħol tagħhom. Din hija l-figura tal-Isqof fil-Ġdid Testament. Ovvjament biż-żmien dan il-Ministeru żviluppa b'karatteristiċi speċifiċi imma dejjem jirrifletti iż-żmien tal-Ġdid Testament. U l-Isqof bħall-Apostli huwa mistieden jgħallem, imexxi u jqaddem.